Lill-Gvern ta' Roberta Bela tajnieh soluzzjoni sabiex ikun jista' jiġġieled il-pjaga tal-għoli tal-ħajja, iżda ddeċida li jinjora kompletament dan is-suġġeriment u baqa' jintaxxa l-kola. Dan sostnieh il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella matul il-programm Opinjoni fejn stqari li minkejja l-kola mnaqsa li qed jingħataw eluf ta' familji xorta ikollhom joħorġu ħafna aktar minn hekk għal xirja bażika. Fil-fatt Vella stqari li huwa inkwetanti ħafna li hawn daqshekk familji li mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Apparti minn hekk Joseph Vella fakkar kif qabel il-budget, il-unions kollha appellaw lill-gvern sabiex ma jibqax jintaxxa il-kola, iżda dan l-appell waqa' fuq widnejn torox. Soluzzjoni aħna bħala UHM morna fil-budget qed nilus maqbad il-kola. Aqbad il-kola. Tija bid-0% u kieku smajt minna u tajta bid-0%. Bħalma li ieħor kien ħajifdallu 293 fil-buttijaw li mhux biex ifaddalhom ta' imma fuq qoli tal-ħajja ta' prodotti oħra, mela aħna supermarket biss li kalkolaw fil-basket. Tajjeb, kieku semma minna, ħalla nżjed flus fil-but. Sewa, li kienu ipaċu daqsxejn aħjar is-sitwazzjoni. Min-naħa l-oħra meta kienu qed jiddiskutu l-kwalità tal-ħajja, Silvan Mifsud li għamel parti mill-Kamra tal-Kummerċ sqari li t-toroq magħluqin, il-bini esaġerat, it-traffiku kif ukoll iż-żieda fil-prezzijiet qed iħallu impatt negattiv fuq il-kwalità tal-ħajja. Dan apparti li jilmenta dwar in-nuqqas ta' konsultazzjoni min-naħa tal-Gvern rigward is-suppost ftehim li s-supermarkets inaqsu ċertu prezzijiet ta' ftit prodotti bażiċi b'15%. Hawnhekk il-President tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji Paula Bela qal li b'dan il-ftehim il-ħwienet iż-żgħar spiċċaw f'kompetizzjoni mas-supermarkets b'ħafna ħwienet żgħar qed jispiċċaw jagħlqu l-bibien tagħhom. Paula Bela saħaq li b'dan il-ftehim il-Gvern se jkompli jkisser lin-negozji żgħar. Ġifieri meta ngħidu li aħna Gvern li iż-żgħir iridu ngħinuh u think small first u tal-ħafna ħmarijiet kollha, taħwarbuhom kollha. Il-ħwienet iż-żgħar u min għandu negozju żgħar ħanarmuh. Għax is-senti irranġajt qed tirranġa ma' supermarkets biex qed insemmihom. Li huma se jkunu jistgħu joffru dan. Joffru tgħid mela issa fejn kont tmur qiegħda f'dak il-grocer jew daqsxejn retailer żgħir jew supermarket żgħir. Issa ma mmurx. Ħax ħanatu ntendere li il-prezzijiet fis-supermarkets biss ħajjarsu. Il-pjaga tal-għoli tal-ħajja ripetutament iddominat l-aħbarijiet matul is-sena li għaddiet, hekk kif aktar u aktar familji mhux qed ilaħqu ma' żieda esaġerata fil-prezzijiet, żieda li qed tidher minn jum għal ieħor. Iżda għall-Gvern ta' Roberta Bela diġà sar biżżejjed sabiex tittaffa din il-problema, stqarrija li l-unions ma jaqblux dwarha.